Madwar 35,000 persuna qasmu bejn Malta u Għawdex bil-vapuri tal-Gozo fit-Tmiem Il-Ġimgħa Estiż li għadda. Fil-ġranet tal-Ġimgħa, is-Sibt, il-Ħadd, t-Tnejn u t-Tlieta qasmu wkoll aktar minn 14,500 vettura. F'kummenti ma' dan l-istazzjon iċ-Chairman tal-Gozo Joe Cordina għal Tmiem Il-Ġimgħa li għadda sa issa kien l-aħjar wieħed ta' din is-sena għall-kumpanija. Dal-weekend kien l-aħjar weekend għal din is-sena għall-Gozo Channel. Meta wieħed jikkonsidra l-problema tal-pandemija, maħna kuntenti ħafna li dan il-weekend kien hemm dak in-numru daqstant kbir ta' turisti Maltin, dan kważi kollha Maltin li qasmu l-Għawdex biex jieħdu l-vakanzi tagħhom ġewwa Għawdex. Dawn iċ-ċifri jridu jiġu konsidrati fid-dawl li t-traġiet bejn iż-żewġ gżejjer kienu kollha turiżmu intern, hekk kif l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta beda jopera mill-bidu ta' dan ix-xahar u allura ma setax ikun hemm turisti. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Għawdex Klint Kamilleri qal li dan huwa numru inkoraġġanti ta' wasliet f'Għawdex li se jgħinu bil-kbir lill-ekonomija tal-gżira ta' tliet għoljiet. Intant fil-jum tal-Erba' wkoll reġa' naqgħad mal-flotta tal-vapuri tal-Gozo ir-raba vapur Nikolaos. Nikolaos se jkun qed jgħin biex ikun hemm vjaġġi bejn iż-żewġ gżejjer aktar ta' spiss, anke meta d-domanda se tkompli tikber. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.